darba ili ngħidlek jasa, meta toqgħod każ in-nies xi jgħidu, kieku noqogħdu nagħtu każ in-nies, kieku ma nagħmlu xejn aħna. Jekk jien nemmen, imma skużi waħda, jekk jien nemmen dak li qed nagħmel huwa tajjeb. Ma xi importanti x'għidu n-nies. Ma naqbilx miegħek. Għaliex? Imma x'jiġifieri mela aħna tnejxu għalina waħedna, x'jiġifieri jiena ma nagħtix każ xi jgħid ħadd ieħor. Huwa jien inħabbat wiċċi man-nies. Kull filgħodu meta nara n-nies barra jien ma nistax ma nagħtix każ x'jgħidu u x'ma jgħidux. Jien ma jgħodu jivvintaw mhux vera ngħid jiena x'ħanieqaf ma nagħmel xejn jien allura. Mhux għax jivvintaw, fimni, jien nħossni għandna ċertu responsabilità lej dak li qed jgħidu u jaffettwana xi ftit. Ma naqbalx maħħak, ma nafx. Jiena knemmen li dejjem li jiena qed nagħmel is-sew. Jistgħu ma jimportanix jgħidu n-nies. Nibqa' dejjem dak li qed nagħmel jien. Imma jaffettwawk naqra ġu. Għaliex fadli. Jaffettwaw daqsxejn jiena. Għax kif qed tgħid Kerin, aħna mhux qed ngħixu ġo vakum, qed ngħixu f'soċjetà mdawrin bin-nies. U anki min jien ninduna mir-reazzjonijiet ta' dawk ta' madwari. Għaliex jiena inħossni komdu magħkom. Lix intom naf li intom tirrispettawni. Għaliex inti tħossok komdu mal-mara? Għax taf li l-mara tħobbok u tirrispettak u tevalwak tal-li inti. Ġifri aħna niddependu mir-reazzjoni. Ma minn ma tħossokx komdu allura x'kif għandek teżi. Sa dik ħanaslu għalija. Ħanibdew bil-prinċipju. Ġifieri il-prinċipju li qed nipprova nistabbilixxi illi aħna fis-soċjetà ibda mir-relazzjonijiet immedjati u spiċċa fir-relazzjonijiet allargati aħna mera ta' xulxin. Jiena ninduna minn jien għax nara kif l-oħrajn qed jirreaġixxu għal amili. Mela jiena ninduna l-istramp għax ngħid xi ħaġa u kulħadd jibqa' ċassat ħadd ma jirreaġixxi tajjeb. Ninduna li jiena ġovjali gustus għax ngħid xi ħaġa u l-oħrajn jitqu. Jiġifieri niddependu minn xulxin. Mir-reazzjonijiet taffettwak. Trid u ma tridx taffettwak. Issa wieħed irid joqgħod attent illi ma jħallihiex din il-ħaġa taffettwah iżejjed minn ġifieri għandek raġun. Jiena nafu jekk ħadd jikdeb fuq. Dika imma aħna tngħidu illi l-impressjonijiet li nagħtu u jħallu impressjoni fuq ħadd ieħor. Aħna ma nistgħux ngħidu niġi naqgħu xi jgħid ħadd ieħor jien ngħix ħajti. Għax dika. Tkun ta' eżempju dejjem tipprova tkun ta' eżempju. Tat ngħid mhux ħadd tagħmel affarijiet imma għadha mhux impossibbli toġob il kulħadd ma nafx. Le, ekku, imma jiena rrid inkun kif qed tgħid Kerin ukoll, irrid inkun responsabbli illi jiena nagħti impressjoni tajba tiegħi nnifsi. Ġifieri rrid ikun isma' hekk naġixxi b'dan il-mod jiena kif sa niġi interpretat. Ma nistax jiġifieri, pereżempju inti miż-żewġ trid toqgħod attent kif tidher ma' nies oħrajn barra. Le, dak huwa l-argument li qed ngħidu mhux min jikdeb u min iħawwa. Jekk inti ftemt mal-mara tiegħek li isma' se jkollok tintaqa' ma' din il-persuna imħabba raġunijiet ta' xogħol u l-mara tiegħek tgħidlek all right. Imbagħad minn fuq jaqla għajdut m'għandix kontroll fuqha. Nasab dik qed naqblu. Le, dik naqbel dik. Issa imbagħad allura mmorru fuq in-naħa l-oħra. Jiena qabel naqbad parla u niġġudika lil ħadd ieħor, irrid ukoll inkun responsabbli ta' dak li nara u ta' kif ninterpretah u ta' dak li ngħid għax nista' nagħmel il-ħsara. Jiġifieri mill-ġiex naħat trid tiġi, kemm jiena rid noqgħod attent kif nidher biex ma naħsatx il dak li jkun u nġalu jaħseb ħażin. Aħna għandna responsabilità lejn is-soċjetà fader. Ma nistgħux aħna ngħidu jien kuntent qed ngħixek u ma jimpurtniex jaħseb ħadd ieħor. Dik hija egoista, dik hija attitudni egoista li jiena qatt ma nqabel magħha. U min-naħa l-oħra jiena ma nistax naqbad u niġġudika u nesprimi l-ġudizzju tiegħi ma' ħadd ieħor fuq dak li rajtek tagħmel inti. Għax jiena inti għandek dritt tal-fama tiegħek. U dik meta ngħidu aħna mala fama illi anki jekk jiena nara xi ħaġa li jagħmel xi ħaġa verament ħażina, jiena m'għandi l-ebda dritt ta' x'għamilta fil-pubbliku u mmur xandarilek, dik mala fama. Aħseb wara ma tkunx vera, dik kalunja, dik iktar serja. Dik iktar serja li jiena mmur xandar xi ħaġa li mhux vera. Interessanti li tajta li anki jekk hija vera m'għandix dritt nirrepetiha. M'għandix dritt nirrepetiha, m'għandix dritt inxandara. Alla volja public knowledge,
kulħadd jaf biha, m'għandix dritt inkompli inxerrida jiena. Għax inti għandek dritt tal-fama. Issek se taffettwa l-ħadd ieħor. Imma bil-prudenza. Hemm prudenza kif tagħmel. Hemm prudenza kif tagħmel. Allura jien qed naħseb issa biex nindawwel nieħu Ġesu meta saqsihom in-nies min jgħidu li jiena allura biex jara Naturalment, Ġesu kien ċert barra minnu nnifsu. Ġifieri Ġesu kien ċert mill-apostli. Ma saqsihom x'isma' in-nies jgħidu li jien għax kien f'dilemma tajtina qiegħed sew, tajt mhux qiegħed sew. Ġifieri Ġesu ma kellux bżonn il-mera ta' ħadd ieħor biex jinduna minnu kif spjegajt għax hu kien ċer minnu nnifsu. Imma Ġesu kellu interess illi ta' madwaru jew anki fil-soċjetà aktar allargata dawk li anke ftit il-bot minnu jara x'impressjoni għandhom. Qed jagħti lil ħadd ieħor, smajt? Għaliex huwa ġie bħala li bentalla biex iwassal messaġġ ta' salvazzjoni. Allura kellu interess illi dak li ġi biex iwassal jasal tajjeb. Fil-fatt kien jimpurtah x'jaħseb ħadd ieħor fuq. X'kienu risposti tad-dixxipli? Risposti tad-dixxipli qalu hawn min qed jarak mod u hawn min qed jarak ieħor. U mbagħad kien hemm Pietru u qallu inti Kristu li bentalla l-ħaj. Mela ma xi wħud qed nasal li nwassal li nuri min jien. Issa nixtieq nasal ma' kulħadd li nuri min jien. Ħalli dak li ġejt inwetta jasal għand kulħadd u jieħu ġid minnu kulħadd. U dina tapplika għalina l-kol. Mill-Evanġelu ta' San Luqa. Darba waqt li Ġesu kien qiegħed jitlob waħdu, kien hemm miegħu id-dixxipli tiegħu u hu staqsihom: min jgħidu n-nies li jien? Huma weġbuhu qalulu Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn li qam wieħed mill-profeti tal-imoddi. Għallilhom: imma intom min tgħidu li jien? Qabes Pietru qallu: inti l-Messija ta' Alla. Imbagħad ikkmandhom u qalilhom ħafna biex ma jgħidu lil ħadd b'dan u qalilhom: jeħtieġ li bin il-bniedem ibati ħafna, jiġħduh ix-xjugħ u l-qassisin il-kbar u l-kittiba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Darba qal lil kulħadd: jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isalva.